Fl-ewwel minn 3 ċerimonji ħadu l-ħatra 76 kunsillier li fl-10 ta' Marzu li għadda ġew eletti fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Dawn is-76 kunsillier li ħadu l-ġurament ġejjin minn 12 lokalità differenti. Il-lokalitajiet li tagħhom il-kunsillier ħadu l-ġurament huma l-Isla, Ħażebbuġ, Is-Siġġiewi, Biżebbuġa, Ħaddingli, Ħalaraw, Liklin, Ħalkirkop, Il-Marsa, Raħal Ġdid, San Ġiljan u Ħalsafi. Din l-aħħar lokalità, il-lokalità ta' Ħalsafi mirbuħa l-ewwel darba minn maġġoranza Laburista bis-Sindku l-ġdid se jkun Franz Kallus. Waqt iċ-ċerimonja l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħeġġeġ lill-kunsillier eletti biex jagħtu pariri lir-residenti biex dawn jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Intant bejn l-Erbgħa u l-Ħamis jingħataw il-ġurament il-kunsilliera fi 23 lokalità oħra f'Malta u Għawdex li għadhom ħerġin minn elezzjoni tal-kunsilli lokali.